Malta ser tkun qed tittella proġett ta' riċerka dirett fl-ispazju sabiex tkun studjata l-atmosfera spazjali fuq pajjiżna, dan bħala parti minn pakkett ta' inizjattivi li ser ikunu qed isiru sabiex pajjiżna jibda jisfrutta l-opportunitajiet li jġib miegħu is-settur spazjali. Għal dan il-għan ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Innovazzjoni u l-Università ta' Malta. Il-professur Christian Zarpadami spjega kif dan il-ftehim iġib miegħu żewġ inizjattivi prinċipali. Aħna ħantellaw bużieqa tal-helium u ntellawha kważi 40 kilometru fl-ispazju fuq Malta biex nistudjaw il-kimika tal-atmosfera and the environmental conditions ta' Malta and the atmosphere fuq Malta. U t-tieni ħaġa hija startup competition għal entitajiet lokali kummerċjali biex jekk ikollhom idejat fis-settur tal-ispazju jistgħu jippreżentawha fil-futur anke għall-European Space Agency u f'medda internazzjonali. Ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred Vella laqa b'sodisfazzjon dan il-ftehim għat-twessieħ tar-riċerka fil-qasam spazjali. Il-Ministru għall-Innovazzjoni Owen Bonnici stqar kif pajjiżna ser jara li jisfrutta kull opportunità li jġib miegħu. Fost l-oħrajn spjega kif dan il-ftehim ser jara li jiżdied l-għarfien dwar dan il-qasam u l-opportunitajiet li jġib miegħu. Qabel l-aħħar din is-sena se jkunu varajna strateġija li tmexxi l quddiem il-viżjoni ta' Malta fejn jidħol dan is-settur, però sakemm naslu qegħdin inniedu 3 inizjattivi importanti ħafna fosthom li għall-ewwel darba minn Malta se titlaq xi ħaġa għal skopijiet ta' riċerka fejn jidħol l-ispazju.